waqt is-seduta plenarja tal-Parlament Ewropew li saret fi Strasburgu, erġgħet tkellimt dwar il-problema tal-immigrazzjoni irregolari f'Malta, jew kif nafuha l-immigrazzjoni illegali. Se ngħidu kontu issejt lill-Parlament Ewropew li din is-sfida tal-Ewropa kollha. Fl-intervent tiegħi din id-darba insistejt li m'huwiex aktar aċċettabbli li Malta tibqa' terfa' waħedha il-problema tal-influss kontinu ta' immigranti li jidħlu legalment f'Malta. U dan sempliċiment għax iżgħir tagħna jinsabu ġeografikament fuq il-fruntiera bejn iż-żewġ kontinenti. Il-Parlament Ewropew waqt din is-seduta approva direttiva li fost l-oħrajn tajn biex itjib il-livell ta' trattament tal-immigranti b'mod partikolari kundizzjonijiet ta' fejn jinżammu. Faħart ir-rapport approvat peress li dan jindirizza fost oħrajn dak li kull bniedem huma jixraqlu. Fuq dan kulħadd jaqbel u Malta dejjem stmat li kull persuna bid-dinjità li jixirqilha. Madankollu insistejt li dak li ġie approvat m'huwiex biżejjed. Ma hemmx dubju li l-Patt Ewropew dwar l-immigrazzjoni kien falliment mis-soqgħat ma sar u Malta mis-saqgħat ma ffirmatu. Il-burden sharing volontarju u mhux obbligatorju ma ħadimx. Minn meta ġie ffirmat dan il-patt, l-istati membri fallew milli joffru li volontarjament jerfgħu parti mill-piż kbira tkollha terfa' Malta. Il-Maltin u l-Awċin qed jistennew li b'sens ta' obbligu u f'ġieħ is-solidarjetà l-Istati membri u l-Unjoni Ewropea jimxu pass il quddiem. Għandhom l-ewwel nett jiddaħlu regoli stretti u li jkunu ġusti għal kulħadd. It-tieni għandhom billi aktar membri stati jerfgħu parti akbar mir-responsabilità tal-isfida tal-immigrazzjoni b'mekkaniżmu li jorbot lil kulħadd li jerfa' parti ġusta mill-piż kollu. U finalment billi mingħajr aktar dewmien jinħoloq li nsemmi mekkaniżmu leġislattiv u effettiv. Din is-sfida tal-Ewropa kollha. Malta ma tistax terfa' waħedha din il-problema. Il-membri stati jridu juru bil-fatti u mhux bil-klim li tassew jemnu fis-solidarjetà.